Libes libsa skura kmieni 2 filgħodu Anders Breivik ta' 33 sena ippreżenta ruħu għal ftuħ tal-ġuri b'rabta mal-massakru illi seħħ 9 xhur ilu fin-Norveġja. Fil-ftuħ tal-ġuri Breivik qal li ma kienx qed jirrikonoxxi l-awtorità tal-imħallef għaliex fi kliemu din kienet ħabiba ta' oħt l-eks Prim Ministru Norveġiż. It's known that you are a personal friend of Hanne Harlem, the sister of Gro Harlem Brundtland. Da noterer vi oss we will make a note generelle of that general objection to the legitimacy of the court, but I understand that you raise an objection against me personally. Fil-bidu tal-ġuri, Anders Breivik wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontra tiegħu. F'Lulju li għadda, Breivik qabad jispara fuq grupp ta' żgħażagħ mill-Partit Laburista Norveġiż illi kienu waqt irtir fuq il-gżira ta' Utøya. Breivik ammetta l-akkużi ta' qtil iżda jiġħad responsabilità kriminali. Il-qorti trid tistabbilixxi jekk Breivik għandux bżonn kura psikjatrika jew inkella wiex mentalment stabbli biex f'dik l-eventwalità jinbagħat il-ħabs. Sa minn kmieni filgħodu barra l-qorti fil-kapitali Norveġiża inġabru ġurnalisti u mijiet ta' nies oħra biex isegwu mill-qrib il-bidu ta' dan il-ġuri.